It-tfassil tal-budget li għadu kemm vara l-gvern ikompli juri biċ-ċar kemm kien wieħed magħmul għan-nies u maħsub biex itejjeb is-sitwazzjoni ta' ħafna oqsma f'pajjiżna. Waħda mill-miżuri li ntlaqet ferm tajjeb kienet dik taċ-ċentri ta' tfal b'xejn b'investiment li jlaħħaq 3.8 miljun euro. Flus li minnhom se jgawdu l-ġenituri li s'issa ma kellhomx il-faċilità li jħallu t-tfal tagħhom ma' xi ħadd sakemm huma jkunu fuq il-post tax-xogħol. Din l-inizjattiva tal-gvern komplet tintlaqa b'mod pożittiv anki minn professjonisti f'dan il-qasam. Waqt li kienet qed titkellem dwar il-kura ta' tfal fuq Breakfast News, Karen Muljet, lecturer u nutritionist, tiddeskrivi l-inizjattiva tal-gvern bħala ħolqien ta' klima pożittiva li se taqqat iżjed it-tfal mal-ġenituri. Tkun qed tagħtihom dawn l-attitudnijiet pożittivi minn kmieni ħafna. U apparti minn hekk, jiġifieri din hija ta' għajnuna lill-ġenituri li ikollhom orarju differenti, pereżempju jkunu bix-shift jew jibdew kmieni ħafna. U allura qabel kienu ma jkunux fl-istess ħin tat-tfal tagħhom. Is-servizz ġdid li l-iskejjel ikunu miftuħin qabel il-ħin normali tal-iskola hija inizjattiva oħra li se jkun qed jipprovdi l-gvern mis-sena d-dieħla. Għall-ewwel darba f'pajjiżna l-ġenituri jistgħu waslu lil uliedhom sija qabel il-ftuħ tal-iskola u tfal jingħataw kolazzjon nutrittiv fl-iskola stess li fl-istess ħin jippromovi ħajja b'saħħitha lit-tfal. Jiġifieri il-kolazzjon nutrittiv f'dik is-sija li jidħlu t-tfal tal-iskola hija xi ħaġa ġdida. Xi ħaġa li jidher li l-MUT qalet li on paper kienet teżisti però kienet underfunded allura ma ġietx attwata. Intant il-gvern se jkompli jnaqqas it-taxxa għal dawk li jħallsu biex jibatu lil uliedhom f'ċentri ta' tfal u jżid it-tnaqqis minn 1,300 euro għal 2,000 euro għal min ma jibbenefikax minn ċentri ta' tfal bla ħlas.